Fact-checker ta' Times of Malta l-erba' giddeb dikjarazzjonijiet ta' Bernard Grech dwar il-laqat li d-delegazzjoni nazzjonalista imexxija minnu fiċ-Ċina kienet iltaqet biss ma' politiċi. Iżda kif diġà żvela One News fl-aħħar jiem, it-Times ikkonfermat li l-kap nazzjonalista kien iltaqa' ma' rappreżentant tal-kumpanija Huawei propju meta din ma baqgħetx fuq reġistru ta' trasparenza tal-Parlament Ewropew u llum qed tiġi investigata. Ġimgħa ilu One News staqsa direttament lil kap nazzjonalista jekk iltaqax ma' rappreżentanti tal-Huawei meta kien iċ-Ċina waqt li dawn qed jiġu investigati mill-Unjoni Ewropea hawn Grech ma ċaħadx. Dr. Grech, meta kont iċ-Ċina inti ntqajt ma' rappreżentanti tal-Huawei? Tiċħaddan? Tiċħaddan Dr. Grech? Jiena żgur minix bħal dak li qed jiġi allegat fuq Daniel Attard. Waqt li l-Partit Nazzjonalista ħareġ l-armi tiegħu jgħid li Bernard Grech iltaqa' biss ma' politiċi fiċ-Ċina u anke attakka lil One News li kienet jikdeb, l-analiżi tat-Times ikkonfermat kif id-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet żaret fabbrika li tipproduċi karozzi bħala sussidjarja tal-Huawei. Issa il-fact-checker tat-Times fakka li l-aħħar ta' April id-delegazzjoni nazzjonalista magħmula mill-kap martu id-deputat Beppe Fenekadami, l-uffiċjal u kandidat Beppe Gallia, il-kap tal-komunikazzjoni Nathaniel Attard u l-fotografu Katriel Farrugia Sgendo marret iċ-Ċina mingħajr ma stiednet midja oħra. Hawn it-Times spjegat li d-delegazzjoni għamlet żjara fil-fabbrika Sires, parti mill-Huawei, xi ħaġa li wkoll kixfu kemm Grech innifsu u anke Beppe Gallia waqt li ftaħru bil-viżjoni tal-kumpanija. Quddiem dawn il-fatti, meta t-Times taqsit lil Partit Nazzjonalista għaliex insista li d-delegazzjoni tiegħu iltaqet biss ma' politiċi, kellim irrepeta l-istess gidba. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista ipprova ibenġilha billi jgħid li Series Group EV Super Factory mhix tal-Huawei, anke kif żvelat it-Times il-fatti juru mod ieħor. Fil-fatt, il-fact-checker tat-Times qal li linja ewlenija ta' vetturi elettriċi ta' Series Aito, marka maħluqa b'mod konġunt minn Series u Huawei, dizin u karatteristiċi teknoloġiċi tal-istess Huawei. Sussegwentament dawn jinbijaw jirġu riklamati bħala karozzi tal-Huawei madwar iċ-Ċina. Għalhekk, it-Times ikkonkludiet li l-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu ridu jqarqu b'kulħadd li ma ltaqgħux ma' rappreżentanti tal-Huawei.